Il-Prim Ministru Robert Abela tkellem b'mod ċar dwar ftehim Memorandum of Understanding li kien sar ma' Vitals Global Healthcare. Huwa wieġeb għall-mistoqsijiet tal-ġurnalisti wara konferenza tal-aħbarijiet. Immedjatament anke wara li saret id-domanda min-naħa tagħkom u wara li ħareġ ir-rapport tal-Awditur jien tajt direzzjoni ċara li dak id-dokument irid jinstab. But it must be somewhere more than enterprise, economy ministry should both have copies. Jien għamilt pożizzjoni ċara dak id-dokument irid jinstab u tajt deadline sal-lum biex jinstab. Il-Prim Ministru wieġeb ukoll dwar il-kriżi u l-qasma fl-Oppożizzjoni u qal li din qed tagħmel pressjoni fuq il-President li skont il-Kostituzzjoni għandu jitħalla jagħmel il-ġudizzju meħtieġ. Fi kliem il-Prim Ministru, il-pressjoni m'għandix tiġi tollerata f'ġieħ saltna tad-dritt. Dwar il-baġit Ewropew ġdid, Dr. Abela qal li l-fatt li pajjiżna mexa l-qudiem ma poġġiniex f'qagħda vantaġġjuża biex niksbu iżjed fondi minn qatt qabel. Is-suċċess tagħna f'dawn l-aħħar 7 snin, is-suċċess ekonomiku, is-suċċess fil-kontroll tal-qatt, huwa tista' sejjaħlu hekk l-akbar għadu biex ningħataw baġit ikbar għaliex il-raġuni prinċipali wara il-fondi Ewropej hija biex jagħtu soljef biex jagħtu sostenn lil dawk il-pajjiżi li huma inqas il-qudiem fl-avvanz fl-iżvilupp ekonomiku tagħhom. Però mhux se nuża din bħala skuża. Mistoqsi dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-Prim Ministru spjega kif il-ħidma mill-qrib tal-Gvern Malti ma' dak Libjan qed tħalli l-frott u qed jonqsu l-iżbarki ta' immigranti f'pajjiżna. Fakkar kif kieku mhux għal din il-ħidma pajjiżna bħalissa qed jgħaddi minn dak li qed jiġri f'Lampedusa li bħalissa qed tissielet ma' influss qawwi ta' immigranti. L-ewwel priorità hija li l-pis tal-immigrazzjoni fuq pajjiżna huwa wieħed li huwa sproporzjonalment eċċessiv, sfortunatament mill-ħbieb tagħna fl-Ewropa ma sibniex biżejjed għajnuna, ħdimna wkoll biex ġibna numru ta' rilokazzjonijiet, imma mhux biżejjed. Mill-ħbieb Libiċi tagħna sibna ħafna u ħafna għajnuna għal daqstant. Jiena l-ewwel wieħed inkun fuq qudiemnet biex immexxi l qudiem il-messaġġ ta' aktar ħidma favuri drittijiet tal-bniedem fl-istess waqt però priorità tibqa' li nħarsu li pajjiżna minn influss ta' migrazzjoni.